Lila بالفرح انكانتاو Anya taratil hai nanu lilmulei Hanesh udimu بالفرح التام في قلبنا هننو عنيا جديدة للسيت السما والأرض ليلا لا بالفرح انكانتاو عنيا تركت الهاي نانو للمولي Amen. Umia kukol. Ta' preparazzjoni għal festa fil-20 ta' Santa Maria, is-suġġett tal-lum huwa Marija id-dinja li tagħt il-frott. Qegħdin nibdew xahar ġdid ta' Wissu, se nifruda l-sagrifiċċju tal-Qudiesis illum niċċelebraw sara l-fors Marija Rimoli, isqof u dottor tal-Knisja. Se nifruda l-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal jirtaġġu Grek u perfett klima. Iġi ħabba fina sentu bidinti sal-mewt Mulej ħnina. Iġi għabbek l-mobili Kristu ħnina. Kristu ħnina. Iġi għabbek l-klim tal-ħajja tal-ħajja. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħedna ħnina għamna li jista kollox. Jafskinna b'nubienna u jwassalna għal-ħajja tal-ħajja. Amen. U għalla jtadaj biex-xedda fil-Knisja fil-jum, eżempji ġobta ta' fil-tum. Għatina fil-ħidma l-embiet, ikkonna l-ħelqa tal-isqaf sara fas ma' l-Rimoli, biex miħu bissirmu fil-premju tas-sema. Ibnek Ġesu Kristus jibda li Alla, u mija kienx bi salta, fil-kien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-kien tal-profeta Ġeremija. Dak is-snin, trapass is-snin il-profeti, kienu kapijiet u l-poplu kollu. U qalulhom dan ir-raġel ħabbu l-mewt għax ħabbar kontra din il-belt. Kif smajthom u jdejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisiin u lill-poplu kollu. Il-mulejban li mħabbar kontra dan il-tempju fil-belt, il-bejjex kollha smajlu. Issa mela sewwu l-ġiba tagħhom b'birhom u għandu bidel għas-sejħa tal-mulej għalla tagħhom. Il-mulej jidher mid-deli li qal kontra tagħhom. Lejn għalija arawni ninsab f'idejkom. Għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kullu għafu li jekk intom tofruni bitċaf ben naħtija. Intom u din il-belt u min jagħmel fija għax tassew il-mulej li baqgħu jagħmlu biex insemmakom bid-bejkom dawn il-bejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet mill-poplu kollu qalu qassisiin il-profeti. Dan ir-raġel ma ħabbu xejn il-mewt għax kellimna f'isem il-mulej Alla tagħna. Iżda kif Afrika minn Safan kienet ma' Ġeremija biex bejn il-kumx f'idejn il-poplu u joħduhom. Il-kelma tal-mulej introddu ħajret Alla sar responsorjali u valla fil-kobor tal-kubiet ġimdi. Għamlani mill-ħama u ma nibqax niesel, għal-isti bil-milju voti, għal-isti mill-ilma fond, għallix iġorni l-idma,
Jemmi brani il-kabin u jinala fuqi il-bini u għalla fil-robot ta' kubini veġibni. Imma jiena msejkin u badu, terfani u għalla salvazzjoni tiegħi. Infakkar nisem danna brana, inkamplu bana tada il-ħajn u għalla fil-robot ta' kubini veġibni. Jekk jarani msejkna u jifirku, u dan il-kan intom li tfittxu jiddalla, għal jismal fajlin il-mulej, ma jismex il-jassir tijom, u għalla fil-robot ta' kubini veġibni. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. U miegħek ukoll. Għalin l-Evanġelju skont San Matteo. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien l-Ewweli tal-Franka sama bil-fama ta' Ġesu. U l-qatija tiegħu għamilhom dan Ġwan il-Battista. Iva hu għamel l-ewliet. U minħabba fehmm il-qawwa tal-milagri qiegħda tagħmel fija. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu bil-ħabs u ħalli hemm minħabba Erodja u Marku Filip. Għax Ġwanni kien jgħidu int lil-dik ma tistax insomma. Lid kieku nuklu imma kien jibża bin-nies għax kienu jżommu bil-profeta. Mela wasal jum li fih Erodi għandha snin u bint Erodja ħarġet fin-nofs t'isfel u mhux lill-Erodi. Għalhekk bejda tal-ġudament li jagħtiha kull ma titolbu. U hija minn huma qalblu għatin jista' stess ras Ġwan il-Battista fuq l-art. Is-sultan dikkek iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistennien tiegħu u għedna nitingħatar. U bagħad jattar Ġwanni fil-ħabs u ġiebu rasu fuq l-art u tagħmlu l-tfajla. U dik ħadita l-lum. Imbagħad ix-xiewi tiegħu ġew ħadu l-ġisem tiegħu u nifluh. U mbagħad jaflaħ magħna lil-Ġesu. Il-kelma ta' Mulej tifħejt Lilek Kristu. Issa bħala l-evoluzzjoni nagħlaq sentient il-profeta Ġeremija. Tal-profeta Ġeremija. Dan huwa profeta bil-kbar, profeta Ġeremija. Il-Ġeremija jagħmlu ħajtu l-fiħal. Jaqblu miegħu tal-jum u jakkużawhom ġustament. Fis-sitta tal-jum jakkużawni huwa profeta ħażin. Għaliex profeta ħażin? Għaliex Ġeremija qed iħabbar affarijiet li lilhom ma jogħġbuhomx. Qed jgħidilhom isma' ikkonvertu, isma' m'intomx tiġġibu ruħkom sew, isma' it-tempju mhux tajjeb. Isma' m'intomx tiġġibu ruħkom sew, għandkom bżonn tikkonvertu. U dawn in-nies iduru kontra Ġeremija u jgħidulu isma' inti m'intix profeta tajjeb, inti qed tħabbar kontra l-poplu, kontra Ġerusalem. U jikkastigawh jitfgħuh il-ħabs. Fis-selta tal-Vanġelu tal-lum għandna wkoll il-konklużjoni tal-profeta ieħor, Ġwan il-Battista. Ġwan il-Battista kien maqful il-ħabs u jispiċċa ħażin. Għaliex? Għax Erodja ma tħuħ Filippu kienet tobodu
U ma sħiħax qabel ma qatletu. Xin it-tifla tagħha ħarġet tisfen quddiem is-Sultan Erodi u għalila għamlila weda kbira, itlobni kull ma trejtim għal nofs is-salt nagħtik. Ħareġ il-barra mill-vers dan Erodi ma messewx għamel weda bħal dik. U dejn it-tfajla tmur quddiem omma u tapprofitta mis-sitwazzjoni. Irridek issa stess tagħtini ras John il-Battista fuq plat. Ara ftit. Erodi infixel. Ħareġ barra mill-vers ukoll. Ħareġ barra mill-vers ukoll. U jorda li joqtlu lil Ġwan il-Battista. Hawnhekk San Mattew qiegħed iġej fit-tmiem il-missjoni ta' Ġwan il-Battista u jibda il-ħajja ta' Ġesu, il-missjoni ta' Ġesu. Ħani nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw il-San Alfons Marja de Liguori. Dan San Alfons twieled ħdejn Napoli hawnhekk l-Italja f'1696. Ta' 16 sena dan San Alfons kien diġà avukat kbir. Ta' 16 sena kien diġà jipprattika avukat ġewwa Napoli. U għamel xi snejn jipprattika. Imma mbagħad kien hemm xi ħadd ieħor qed imexxi jitlef kawża importanti u jiddeċiedi li ma jmurx iktar. Ma jipprattikax aktar ta' avukat. U jsir saċerdot wara 9 snin jipprattika ta' avukat. Jilħaq saċerdot u jagħmel ħafna ġejt. Jagħmel ħafna ġejt l-ewwel kien bħala missjonarju, aktar tard waqqaf ir-Redentoristi biex jippretkaw. Tajjeb, għamel ħafna ġejt dan San Alfons. Ħanejt dejn li tottal dawn l-istudenti. Dan San Alfons kellu motto li ma jitlifx ħin. Il-ħin tiegħu kien jgħaddih jew jitlob, jew jistudja, jew jikteb. Ara ftit missjoni kellu dan San Alfons Marja de Liguori. Miet ta' 91 sena. Laħa isqof il-Papa Rizzibatu isqof ta' Palermo, maċċettax, imbagħad laħa isqof għal xi snin fl-ambjent tiegħu. Ara, għamel ħafna ġejt dan San Alfons Marja de Liguori sa ftit snin ilu. Konna nistudjaw il-kodba tal-morali tiegħu. Tajjeb, għandu trattati sbieħ ħafna anke fuq il-Madonna, tajjeb fuq l-Ewkaristija. Nitolbu dal-qaddis, qaddis kbir miet bħallum, ta' 91 sena. Nitolbu dal-qaddis kbir San Alfons Marja de Liguori jisqof u dottur tal-Knisja biex jagħtina id-dawl ninħalfu r-rieda tal-Alla. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' San Alfons Marja de Liguori, nagħtu tifħir xieraq lil Mulej Ġesu u nitolbuh iwettaqna bil-grazzi tiegħu. Ħanejxu dejjem ħajja li tkun toġob lill-isem imqaddes tiegħek. Mulej Ġesu, inti xarrid dawl tal-ħaġa fil-Knisja tiegħek bit-tagħlim ta' San Alfons u bil-ħerqa tiegħu għas-salvazzjoni tal-erbieħ. Sebbaħ bid-dawl tiegħek lil daw kollha li inti ssejjaħ biex ikunu rħajja fil-Knisja tiegħek nitolbu.
Mulej Ġesu inti rid li San Alfons bix-xhieda u bil-kelma tiegħu ikun mgħallem kbir tal-ħajja nisranija. Dan huwa l-fema tal-bnedmin kollha tal-rieda tajba li hawn fid-dinja nitolbu. Mulej Ġesu inti rid li San Alfons tul ħajtu kollha iħeġġeġ lill-poplu biex jgħix ħajja tas-sew nisranija. Anqal fina xewqa u ħeġġa li ngħixu ħajja li tkun tas-sew tixtaq lill-isem ta' Nsara li bih niftaħru nitolbu. Mulej Ġesu inti żejjent bil-grazzi tal-ħaġeb li San Alfons biex jieħu ħsieb il-merkla li fdajtlu fidejh. Xeret il-barka tiegħek fuq dawk li fidejhom fdajt il-poplu tiegħek f'dawn il-gżejjer nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li fuq l-eżempju ta' San Alfons Marija del Gwori noqogħdu attenti li ma naħlowx il-ħin li tislifna nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalluna biex nitolbu għalihom jew għedjom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li llum ġejn iżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom. Nitolbuk mulej għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, nitolbuk mulej għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej ħenna għalina watina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Kif qed diġà llum qegħdin niċċelebraw it-tieni jum tal-kwindiċina. Ħanejdu flimkien u għom ta' Alla inti id-dilja vera li tagħti il-frott tal-ħajja. Għatina aħna nitolbuk u sultana idħol għalina flimkien mar-rabbieħa u l-qaddisin sabiex niksbu maħfra u ħniena ta' rwieħna nitolbu. Ismana. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj, dawwalna bid-dija tad-dawl tiegħek biex narfu dejjem inġibu ruħna skont ma jixfaq lill-isem li nġibu ta' Nsara. Biex bil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek nimxu l-qudiem dejjem aktar fit-triq li twassalna għandek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħsibijiet nandawru lejn l-artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. Dal-mument offru talina l-kol biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobs u l-imbit. Mulej fidejk hawn ir-rida tiegħi fuq dal-artar, hawn jien mulej, hawn jien. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobs u l-imbit. Mulej fidejk hawn ir-rida tiegħi fuq dal-artar, hawn jien mulej, hawn jien.
Jilqa mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fittiba tiegħu li tokbesna bil-qata l-istorju s-sabru, il-intelligenza l-forza tiegħek il-budi tal-grazza li ċelebra dawn l-misteri. U bihom joffruni lilu nifsu fit-tmaqqa tisa. Amen. U miegħek ukoll. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Hekk sewwew xija. Sewwew xija tas-sew lejn is-sibqa' tisa għal tista' kulleġġ. Tajjeb tiġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem il-imkien jgħidu l-entwajn bil-Kristiżjoni. Għal biex tagħmel bil-ferm il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' sabra fuq sqaqija tal-imuri, it-tqawwija bil-sibqa tal-ħajja tal-partija, is-saqaħa fil-rebbi tal-ejmi u xahda u tilqa' tal-bdew mill-jem tal-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' raġel il-qaddisin kollha, intemmlu l-ġillu tal-ifħir u dejdu bl-ajeta. Qaddis li Alla tal-eżerċitu. Smewi tul-art mimlija bil-glorja tiegħek, sanna fl-għoli ta' smewi kbirem minn ġej sitem il-mulej, u sanna fl-għoli ta' smewi. Qaddis tas-sew it-tibgħin bil-kusir. Qaddis għal-għidu l-għu f-fonte bil-għabla tal-iskribbin biex isiru għalina il-ġisem u-termin tas-Sinja Ġesu Kristu. Jemmeta kjensi li għamda biex nil-għal-għal-għal-għal ħajt-għos, għal-għal-għal-għasma, tal-għal biex jibkien u għal u tublu il-għal-għal għax da bħal-ġessi li jenna għal-għal. البطولة غالبا هيتقوى شيء بالجمال الخارجي تعمل تشيء فيه القرآن ويشربوا منه القرآن عشان البطل شيء تبدي تنبض تشتري شيء القرآن النبي يشهد عليكم والبدء يطلع على مصدر الدين أعطى تفكيرتي. Nħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer l-qgħu minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Lejna li jisem bil-ġisem u l-kantantis. Ftakar li fil-fisi tiegħi xella ma tiegħu. Wettaq fil-kampa fikki mal-mamma jum. Għal-ismu f'tabra għal u għal-benessri tiegħu. Ftakar fil-qaddija tiegħi ġo brek u f'dak fikrina fi joġbu b-sigrila wara l-ebni din għamna li kif il-għamil marrutin jibbu fibna kħallibna ekku kull fibna kħallibna jirġu xtaw għal-ħajn. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sertiffikat. Kellna nina l-kull doktor. Għamati li nagħmlu l-wiegħ tal-ħajja tal-lejlek. Fil-kidma l-vermin għazza u għadda Marija, ma San Ġusef, ma San Ġorġ Prieta, ma l-Apostli u l-Qaddisi l-Kodda, ma San Alfons Maria del-Bode, ma l-Apostli u l-Qaddisi l-Kodda, li għenxu fil-Britanija tiegħu sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li għandhom il-fakru u s-sebbu Ġesu Kristu il-Gvern.
بكريستو مع كريستو في كريستو اللي عقلانية الله مش تستقلوش في الكلمة الاسبريتو سانتو والجيو جلوريا على دايم بدايم. Amen. اليوم كله كيف علمنا وليد نعمل نبنكارنا على السلفاسيون تاعنا. Mistirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Affridna dnubitna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib steħlisna mid-deni. احنا نستمر بالقريب والجديد. اعطينا تجربه بدينا اعطينا البارتي في سبيلنا باش تكونوا ننسى دايما النوب الفالصه من كل مكان. احنا بنستناو ونبداو الينا والمنشا فالسلفادور تاعنا جيسو كريستو. Għax tiegħek li jassaltna l-qawwa u glorja l dejjem. ولي جيسو كريستو يمكن لو مستطيع يتعلمكم مستطيع يديكم مستطيع. لا تخاليش يعني استحالة سيد الفيل لك النسياتية أعطيها اسم ونعرف اللي انت بتنفيه انت تعيش في السلطة على الدنيا عليك. Amen. الباجي يطلبوا ليك ودايم معك. Miegħek ukoll. الباجي الشوشي. Ħoċċi miegħek. ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet ta' dinja għatina l-paċi. دعوا صلوا ستار دعوا ينجيز بالقديم خلينا يوم مستيرنا على الدنيا الأرض. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġi li jixraqlek natu għal-bħanina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu
Għal-pimqazza ta' Ġesu liberik titfalġ kejkni kebbes fina nar tamħabtek zomna mijekim ħadni biex tifdina mill-jasa ewlini ta' missirek l-amara ħallejt int li taxxa is-sema biġmilek ta' suritna fil-faqar inħbejt għal-pimqazza ta' Ġesu liberik titfalġ kejkni kebbes fina in-nar tamħabtek zomna mijekim ħadni. ħalsien li ma jinġanafx u kemm il-talib tagħna. ħalissa mitubda jibru li għaddejjin u għaddin saħħa sabiex jitfaddu bħala ta' mulka. Glorja lill-Missien u lill-Ibn u lill-Ispiritu Sant. Dejjem ta' dejjem amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għamil jamma għaddejittija, neslu sekwit biex nibni selfijat, ħalli d-dejat infaddu bl-għaddejittja. Bikrisku siega. Amen. Ħalli daw t-titafawatiet li tal-bħedil madonna stess, fċeħe kittijen bil-ġisam taħħaram fil-qamma, qabel ma nkella fis-sekk. Nufhom skont il-funzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna, nufhom ukoll l-bżonnijiet tal-persuni li jixtiequ jkollhom għadiju. Sir Maria, grazzi mill-Lija, kull-Lija, kull-Lija, fost il-nisa.
Imbienek il-flor tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sir Marija, grazzi Marija l-Mejja, kummenti fost nisa. Imbienek il-flor tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sir Marija, grazzi Marija l-Mejja, kummenti fost nisa. Imbienek il-flor tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' bina sultana tal-familja, Ħarstek fuqna dejjem żomm il-mulejma. u miegħek ukoll. Il-benik komanda li jissa kull xie u l-ben u l-Spiritu Santo. Amen. Kollu fil-maġi ta' Kristi. Irrodu ħajn l-Alla. Infaħru lil-Marija, tal-law tal-bnedmi, nannula l-isbaħanja, bil-fer ta' qlub safji. Marija ħanina, min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wlidek inħobbu.